Il-Prim Ministru Joseph Muscat tkellem dwar is-sigurtà ta' pajjiżna fi żmien ta' taqlib internazzjonali. Irrifletta kif irridu nibqgħu għaddejjin b'ħajjitna anke għaliex mhux magħruf li fuq pajjiżna teżisti xi theddida partikolari. Il-Prim Ministru qal dan f'intervista rrekordjata li tixxandar il-ħadd filgħodu fuq One. Idu noqogħdu attenti għas-sigurtà ta' pajjiżna, rridu l-ewwel wieħed li I will leave no stone unturned li hu minnu illi jista' b'xi mod jew ieħor jipperikola l-sigurtà ta' pajjiżna aħna nieħdu passi fil-konfront tiegħu jew tagħha. Imma m'għandniex immorru għal atti moqżiża, atti li ma jagħmlunix ġieħ bħala Maltin. Aħna bħala Maltin għandna l-karattru tagħna, għandna l-identità tagħna, għandna in-nazzjonaliżmu tagħna b'sens li nħobbu lil pajjiżna u parti minn dak il-karattru huwa li aħna poplu miftuħ u hekk iridu nkomplu nkunu. Il-Prim Ministru kkundanna dak li seħħ fil-Kamra tat-Talb f'Mother Day fejn fil-Koran tpoġġew biċċiet tal-persud. Insult tal-komunità Musulmana qal li fid-dinja tal-lum se ssib nies li huma radikalisti bl-Iżlam u ħassib nies ġenwini ħafna. Tinkweta kemm ma naf li mhijiex u hemmhekk jidħol ir-rwol tagħna bħala leaders. Li ma nibqgħux sikta li lil min jagħmel dan l-affarijiet ma nitbismulux, anzi ngħidulu isma' that's not what we stand for bħala pajjiż. Għamel referenza l-istorja ta' pajjiżna u kif li modi Malta dejjem ikkomunikat ma' ġnus differenti, ir-rwol li għandu jinżamm. Fi żmien il-kavallieri fil-Sakra Infermerija fejn illum hemm dar il-Mediterran għall-konferenzi. Dak kien sptar nisrani mexxija mill-kavallieri. Imma fejn kienu jikkuraw lil kulħadd. Jifieri inkluż il-Musulmana. Dik hija tradizzjoni tagħna. Dik hija tradizzjoni Maltija. Dik hija tradizzjoni anke Mintofjana. Ħa nitkellem ċar. Mintof kien jiġi majjar għax kien jagħmel deals, kien jitkellem, kien jilqa' lill-Libjani, Musulmani. Għax kien jitkellem u jagħmel deals maċ-Ċiniżi, nies totalment differenti, estrani għal kultura Maltija dak iż-żmien. Fil-ġimgħa li se jitfakkar il-100 sena mit-twelid tal-eks Prim Ministru Dom Mintoff, il-Prim Ministru qal li dan għandu jservi ta' eżempju għal mentalità miftuħa li rridu nħadnu.